مرحبا في الشات تاع برزه بوجا. Grazie عليك San Pietro li dejjem bqajt tħarisna tul is-snin. Għalik kull sena ningħaqdu u nagħmlu festa kbira għad unurek. Kumitat ma jieqaf qatt, sezzjonijiet u kummissjonijiet b'saħħithom, pirotekniċi kapaċi, partitarji maqudin. Kollox għalik, Aziz patrun tagħna. Dancing and prancing, grooving, keep on moving. Il-mużika u l-banda, speċjalità tagħna. U x'ingħidu għat-talent tal-mużika? Klassi mimlija enerġija u entużjażmu. Ammont kbir ta' allievi lesti biex ipaxxu il-widna tal-Maltin. U x'ingħidu għas-servizzi? Il-banda Birżebbuġa semma li ħina kullimkien, għaliex matul is-snin ksibna kisbiet kbar. Kisbiet li ser jibqgħu mnaqxa bitri kbar tad-deb. U għalhekk magħrufin bħala l-aqwa banda f'Birżebbuġa. Kemmu sabiħ li jkollu grupp teatrali fi ħdan is-soċjetà. Kemmu sabiħ li tara żgħażagħ, anzjani u nies ta' kull età jiffjorixxu t-talenti tagħhom fuq il-palk. Ħidma, dedikazzjoni u passjoni għal dak kollu li nagħmlu. Fil-fest imqazza urejna kemm aħna kapaċi. Reġgħet telet il-pageants tal-ġimgħa l-kbira. Ħdimna fuq li ħdimna biex tellajna produzzjoni professjonali. Dan grazzi għall-atturi, id-direttur u l-produzzjoni kollha. Allarmar, aħna magħrufin għax aħna l-kbar tal-armar ġorra ħaltana. Il-kbar tal-armar bil-profi, għaliex dejjem tarana naħdmu f'kull żmien tas-sena. Sena wara sena, dejjem nirsistu sabiex inkabru fuq dak li diġà għandna. Din is-sena ħriġna set pavaljuni ġodda għall-festi tal-Għid. Dan dejjem għaliex aħna bil-aqal kapaċi u nistaħila. Tassew kampjuni fl-erba' staġuni. Sena ta' ħidma kontinwa sabiex inkomplu nsebb kura ħalna bl-ifja nar-mar. Dan għaliex f'qalbna għandna l-festa tal-Prinċep tal-Apostli, tal-kbir missierna San Pietro. Sena sħiħa naħtu bla waqfien. Kollox għal-festa tagħna. Għaliex aħna għall-kuntrarju ta' ħadd ieħor indawlu s-sema mit-tnejn sal-ħadd. Aqda tan-nar magħmula minn nies tas-sena. Aqda li ma tarax l-età, iżda l-kapaċità. U minn dik għandna ħafna. Wara r-rebħa tal-2022 erġajn orejna kemm aħna kapaċi. B'tapit finali maġestiku li bħallu fuq il-fosos. At Madir. And I call your name, Michael Kidd. Oġen għajdu għalina z-żgħażagħ. Żgħażagħ ambizzjużi. Żgħażagħ mimlijin enerġija. Żgħażagħ entużjasti għall-futur. Din is-sena komplejna naħdmu bla nifs biex ikonna festa li tibqa' tissemma. Festa kif nafu nagħmlu aħna lil-juni. Għax wara kollox kif jgħidu, min jorqod ma jaqbadx ħut. Fuq inizjattiva tagħna żgħażagħ, din is-sena bdejna l-Lion Cup Kids Club fejn ilqajna n-numru ta' tfal fis-sala Anthony Camilleri. Dik li mħabba s-soċjetà li naraw fajnejn mis-sirietna rridu nibqgħu narawha fajnejn il-ġenerazzjonijiet futuri. Sena, niċċelebraw ukoll 10 snin anniversarju mill-ħatra tal-President tas-Soċjetà, is-Sur Alexander Caruana. Minn qalbna nixtiequ nirringrazzjawk tas-servizz u l-ħidma tiegħek. Grazzi Alex. Gażin maqut, ħidma serena fil-proprjetà tagħna.
kollox għal din il-festa kbira. Gburin blajta tagħna. Viva tal-Iljun u viva San Pietro!